Hemm bżonn tissaħħaħ l-awtonomija tal-MCAST biex tonqos id-dipendenza fuq il-Gvern. U Gvern ġdid nazzjonalista jaċċerta li l-istudenti jkollhom l-aqwa opportunitajiet biex jirnexxu fl-istudji tagħhom. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt żjara li għamel fl-MCAST taraħa l-ġdid f'nofs il-kampanja elettorali. Kif qed ikompli jiltaqa' maż-żgħażagħ u l-istudenti li min-naħa tagħhom qed ikollhom reazzjonijiet pożittivi għal proposti li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista. Mal-wasla tiegħu Elix Borg intlaqa' mill-Prinċipal u s-CEO Stephen Vella u l-President tal-Bord tal-Gvernaturi Horace Lawdi li dawruh mal-faċilitajiet tal-kulleġġ. Rridu naraw ukoll nagħtu ċertu importanza lill-istudenti ovvjament skont il-grad li jkunu ġo fihom, ġifieri li student li jkun foundation course jew inkella student li jkun iktar f'livell avvanzat, irridu naraw li jkollhom ċertu focus fuqhom differenti sabiex kulħadd jingħata l-opportunità li jkompli għaddej bl-istudju tiegħu u jingħata l-opportunità tajnuna kif għandu bżonn skont ovvjament il-livell illi propju jkun wasal fih. Din hija parti ovvjament minn mixja tagħna f'din il-kampanja elettorali fejn qed inkomplu anke nagħtu l-importanza lis-settur edukattiv. Fil-ġurnat li ġejjin se nkunu wkoll qed inħabbru il-programm elettorali tagħna għall-edukazzjoni fejn rridu niddedikaw diversi proposti għall-edukazzjoni għax hija fl-aħħar mill-aħħar il-backbone tas-soċjetà. Fil-campus u fil-kantin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' mal-letturi u mal-istudenti li qasmu miegħu l-isfidi li qed jaffaċċjaw. Ħafna studenti faħru lil Partit Nazzjonalista għal proposti pożittivi li ħabbar fl-aħħar jiem brabta mal-edukazzjoni, inkluż iż-żieda ta' 25% fuq l-istipendi tal-istudenti kollha, grant ekwivalenti għal paga minima lil dawk li jistudjaw fil-qasam tas-saħħa u l-400 grants għall-istudenti Awċin fost oħrajn. Għal din iż-żjara Elix Borg kien akkumpanjat mill-kandidati Bernice Bonello, Justin Xkembri, Stefan Caruana, Joseph Grech u Marilena Gawci.